In-nies tal-Munxar se jsibu li l-Partit Nazzjonalista se jkun il-vuċi tagħhom ukoll bħalma kien il-vuċi għal-bdiewa fiż-żon Oruf Bulebel u għalkemm dan hu wieħed mill-iżgħar irħula fawdex għall-Partit Nazzjonalista u importanti daqs kull raħal u belt oħra. Kliem il-kellim tal-oppożizzjoni għal Għawdex Chris Said waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-post fejn hu pjanat li jsir l-impjant tad-Demmiela fil-Munxar. U kien akkumpanjat mill-kellim tal-oppożizzjoni għal kunsilli lokali Robert Kutajjar, mill-Minority Leader fil-Munxar Damien Spiteri u mill-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Paul Kurmi. Meta qed jiġi proposta dan it-tip biex id-dem il-likwidu kollu tal-farms kollha ta' Għawdex jiġi f'impjant li qed isir hawnhekk qrib ir-residenti tal-Munxar, il-Partit Nazzjonalista huwa ċar li se jkun il-vuċi tagħhom u se jagħmel minn kollox biex jassigura li dan il-proġett ma jsirx la darba ikun ta' detriment għar-residenti tal-Munxar. Chris Said qal li jekk dan l-impjant isir kif ippjanat fil-Munxar se jħalli impatt negattiv fuq is-saħħa tan-nies, fuq il-lokalità u fuq il-komunità tal-futur. Barra minn hekk ammont sostanzjali ta' vetturi li jġorru dan il-ħmieġ se jgħaddu miċ-ċentru tal-lokalità u jħallu l-irwejjaħ b'detriment ta' residenti u bżieda fil-problema ta' traffiku. Il-Partit Nazzjonalista mhux kontra li jsir l-iżvilupp ta' impjant bħal dan, iżda dan għandu jsir f'post alternattiv li ma jkunx qrib fejn jgħixu n-nies. U propju għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiddefendi l-interessi ta' residenti tal-Munxar, speċjalment għax ma saret l-ebda evalwazzjoni tal-impatt li dan se jħalli fuq in-nies. Min-naħa tiegħu Robert Kutajjar qal li l-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista qed jirnexxielhom ikunu effettivi anke fejn jinsabu fil-minoranza. Sostna li l-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista qed iwasslu l-messaġġ li qed iservu fil-kunsilli lokali biex ikunu l-vuċi tan-nies billi jkunu pożittivi u jieħdu miżuri proattivi għal-lokalitajiet. Il-kellim tal-oppożizzjoni qal ukoll li nuqqas ta' konsultazzjoni u deċiżjonijiet li mhux fl-interess tan-nies saru l-ordni tal-ġurnata għall-Gvern Laburista. U dan il-każ tal-Munxar u biss ħolqa waħda f'katina ta' deċiżjonijiet ħżiena. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, il-Minority Leader Damien Spiteri u l-Kunsillier Lokali Paul Kurmi spjegaw kif resqu mozzjoni li qed titlob li ssir evalwazzjoni tal-applikazzjoni tal-iżvilupp mill-esperti biex ikunu spjegati l-konsegwenzi li jkollhom ibatu minnhom in-nies fil-Munxar. Il-Minority Leader qal li l-proċess għal-jom ma kienx wieħed faċli. Jien flimkien mal-kollega tiegħi il-Kunsillier Paul Kurmi bdejna impoġġu mal-mejda tal-Kunsill u nresqu s-suġġerimenti tagħna u l-elementi tan-nies. Batejna biex wassalna l-messaġġ tan-nies sakemm il-ġimgħa l-oħra wasalna biex tlabna laqgħa b'urġenza nhar is-Sibt, din saret nhar it-Tlieta fil-għaxija fejn jien ipproponejt mozzjoni li ġiet issekondata mal-Kunsillier kollega tiegħi Paul Kurmi u ġiet approvata mill-Kunsill kollu unanimament. Il-Kunsillieri fissem il-Partit Nazzjonalista sostnew li se jibqgħu impenjati jaħdmu favur l-interessi tan-nies u se jibqgħu wkoll jissalvagwardjaw l-interess tal-lokalità tal-Munxar.